Il-Federazzjoni Maltija tal-Motorsport se torganizza attività għall-familja kollha b'risq il-Malta Community Chest Fund nhar il-Ħadd 20 ta' Settembru. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet fit-Trakka ta' Ħalfar bil-preżenza tal-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono u l-President tal-istess Federazzjoni Duncan Micallef. Ġi spjegat li waqt din l-attività se jkun hemm wirja ta' qatt ta' karozzi differenti, flimkien ma' prestazzjonijiet ta' drifting u off-road. Din l-inizjattiva se tkun qed issir propju fit-Trakka ta' Ħalfar stess, biex fost l-attivitajiet tal-karozzi li se jkunu qed jittellaw se jkun hemm ukoll ċelebrità dinjija tal-karozzi u divertiment minn kantanti lokali. Dan flimkien ma' bankarelli tal-ikel u postijiet fejn kunu jistgħu jilagħbu tfal. F'kumment ma' One News, il-President tal-Federazzjoni Maltija tal-Motorsport Duncan Micallef saq l-importanza ta' din l-attività. Ħajkunaw dawk li ħajżebixxu l-karozza tagħhom għandhom il-passjoni tagħhom warajha u l-ħin u anke naħseb is-sagrifiċċju li jagħmlu li tista' tibqa' titkellem magħhom u ssaqsi. Għandek ovvjament li dieħa tkun għal ġabra l-istrina li daw in-nies m'għandix għalfejn inżid xejn naħseb l-iktar li għandhom bżonna. Jiġifieri kull min jiġi hawn mhux qed ikun jgħin lilna imma jkun qed jgħin il daw in-nies li verament fil-bżonn. Il-biljetti jinsabu disponibbli fuq is-sit showshappening.com bil-prezzijiet jibdew minn €5 biss.